Il-Partit Nazzjonalista kien u se jibqa' jagħti widen u spazju lil kull persuna li għandha żvantaġġ f'kull settur tal-ħajja. Hekk sqar is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammid Dimek waqt il-programm ippreżentat minn Andrew Azzopparti fuq 103 FM fejn spjega li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien fuq quddiem nett biex jagħti spazju lil kulħadd, inkluż lin-nisa fil-politika. Il-Partit Nazzjonalista dejjem hemmen fin-nisa u hemmilna fin-nisa bis-serjetà u mhux biex nemmnu fin-nisa bis-serjetà, aħna għandna nisa wkoll fl-kariki tal-partit. Riċentement għamilna anki ħatri ġodda fih dan il-Partit Nazzjonalista. Rigward il-kwistjoni tal-prostituzzjoni, Francis Zammid Dimek insista li għandhom jiġu protetti n-nisa li jkunu sforzati. Veru li jkollok numru, però numru żgħir ħafna ta' persuni li jażlu dik l-attività bħala x-xogħol li huma jridu jagħmlu, imma dak huwa numru tan żgħir paragun ta' min huwa sfurzat, ta' min jinqabad f'dawn iċ-ċriki mhux għax ikun irid, ta' min ma jkollux forsi ħafna drabi anki il-kuraġġ biex joħroġ minn sistema bħal dik, u allura fl-opinjoni tiegħi hawnhekk qed nagħmlu mhux passi l-qudiem favur in-nisa imma ħafna passi l. Waqt dan il-programm li fih ipparteċipat il-President tal-Partit Laburista Ramona Attard, Francis Zammid Dimek qal ukoll li l-Gvern mhux qed jagħti l-istess opportunitajiet liż-żgħażagħ kollha li jkunu ilhom snin jistudjaw. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista spjega wkoll kif il-Partit Nazzjonalista jħares lejn il-legalizzazzjoni tal-kannabis. Inti m'għandekx tagħmel reat kriminali kontra min qed juża f'dal-każ il-kannabis purament għall-użu personali tiegħu li inti titratta dan is-suġġett mill-lenti kriminali u allura il-vittma jew dak li juża l-skop verament u purament personali titrattaħ fl-istess keffa bħal dak li qed jagħmel negozju minn dan is-suġġett. Partit Nazzjonalista qatt ma rid li dawn ikunu trattati fl-istess livell. Kristin Mamo għal Net News.